It-tnejn filgħodu ġie inawgurat Mużew Ekleżjastiku biswiet il santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Melliħa. Dan b'investiment konġunt ta' kważi 650.000 euro mill-Awtorità Maltija turizmu il-Fondazzjoni għal Patrimonju Kulturali tal-Arċidjoċesi ta' Malta u Fondi Ewropej. Fil-fatt, taħt mill isba f'ġurnata xitwija fil-Melliħa, ġi spjegat li permessa dan il-proġett, waħda mill-eqdem binjiet fil-Melliħa, imbidlet mużew li tasponi l-istorja kulturali reliġjuża li tmur lura seklu 16. Bekk din il-binja se tiġi utilizzata bħala trazzjoni ġdida għal kull il-melli jħamadu l-sena kolla, inklus il-turisti. Dawn id-dettalji il tħabru għat il-ċeremonja tal-inaugurazzjoni uffiċjali li għalija attendew il-Ministru għat-Turizmu Klejtin Bartolo, il-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Chris Bonnet, l-Arċis of Auxiliarju Joseph Kalja Kurmi, l-Arċiprit tal-Parroċċa tal-Melli ħaġaw Karwana, il-Membri tal-Kunsil Lokali, rappresentanti tal-Autorita Maltija tat turizmu il-Fondazzjoni għal-Patrimonju Kulturali tal-Arċidjoċesi ta' Malta u mistidnin distinti uħrajn. Il-Ministru Bartolo remarka kif dan il-Mużew Ekklezjastiku u opportunità li permess tiegħu pajjiżna ikompli saħħa il-prodott tiegħu fejn tidħol in tat-turiżmu reliġjuż. Malta diġà hija l-inqas pajjiż staġjonali fil-Mediterran, u allura qegħdin nibnu fuq dan is-suċċess, qegħdin nibnu fuq daw il-pedamenti sodi biex ikollna attrazjonijiet ma' matul ix-xhur tax-xitwa biex iġgħal turisti jażel lill-pajjiżna. Min naħati għaw, il-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej, -e għalli kif jiexed proġett bħal dan, lajnuna ta' Fondi Ewropej fl ma dawk nazjonali edin jintużaw biex iġu konservat diversi oqsma tal-wirt kulturali ta' pajizna, fil-waqt li jizdit il-valur tal-prodott turistiku malti. Dan huwa l-iskop li u zajna daw il-Fondi Ewropej, għax ridna naraw li nħallu l-ġenerazzjoni li t-tawa xaħġa li kunu gburin bie. bija. Ovvijament, istan istan il publiku li ġi jara dawn il-postijiet, għax verament u ma ġojjelli li nsabu ġo pajizna.